Il-programmi operattivi brabta mal-Fondi Ewropej sal-2027 li ammontaw għal 2.2 biljun euro se jwaslu biex l-aspirazzjonijiet tal-lum isiru realtà fil-ġejjieni. Dan intqal miċ-Chairperson tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD David Chwiereb. F'kummenti lil One News huwa qal l-MCSD li jiġbor fih l-rappreżentant tal-ħaddiema u ta' min iħaddem se jkun essenzjali biex dawn il-fondi ikunu investiti għal ġid tal-poplu Malti Wawċi. Naħseb ma' l-ebda mejda iktar ideali biex dawn il-ħsibijiet, dawn il-kontribuzzjonijiet ta' rida tajba fil-pajjiż kollu jiġu fuq il-mejda tal-MCSD, propju biex flimkien bl-iktar mod intelligenti naraw kif dawn il-flus li huma tagħna jintefqu biex jotjenu dawk l-aspirazzjonijiet, dawk l-ambizzjonijiet li kollha kemm aħna mhux biex xtaqna imma aħna rridu. U dan aħna nagħmluh biex naċċertaw illi gawdi mhux biss aħna f'dawn il-7 snin li ġejjin in-nies li qed ngħixu llum imma nkunu ċerti li nkunu responsabbli wkoll għall-aspirazzjonijiet tal-ġenerazzjonijiet futuri. Iċ-Chairperson tal-MCSD innota b'sodisfazzjon il-pjan li fih dawn il-programmi operattivi li se jinkludu proġetti kbar li se jwasslu l-pajjiżna għall-futur. Post oħrajn ovvjament il-fokus kien fuq l-enerġija rinnovabbli, fuq l-industrija ħadra, fuq is-sostenibilità, fuq il-saħħa mentali, fuq l-interconnector, fuq ħafna aspettattivi naħseb li l-ċittadin ġeneralment għandu. Il-Perit David Chwiereb qabel ma appelli għamlet il-Kummissarju Ewropew għall-Koeżjoni Elisa Ferreira waqt iż-żjara tagħha f'Malta. Fil-waqt li rajna kif dawn il-flus verament nixtiequ jintefqu, rajna wkoll konsern anke mill-Kummissarju Ewropew tal-differenza bejn ix-xewqat u l-azzjoni. U naħseb illi kull min huwa ta' rida tajba, kull ċittadin li huwa ta' rida tajba, għandu interess illi jgħin il-gvern biex dawn il-flus verament nofquhom mod eku u mod responsabbli. Dan l-akbar pakket ta' fondi għal pajjiżna ġie negozjat mill-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela fis-sajf tal-2020. Dan il-pakket huwa aktar mid-doppju ta' kemm kien ġie nnegozjat minn Gvern Nazzjonalista.